Għall-ewwel darba fl-istorja tal-liġi industrijali qiegħed jitwaqqaf kumitat permanenti fil-Wage Regulation Orders biex tinħoloq uniformità fis-setturi regolati b'enfasi fuq kundizzjonijiet tax-xogħol imtejba u aġġornament tal-liġijiet tax-xogħol. Din il-miżura ġdida hija parti mill-Baġit 2025 bit-tema Pajjiż ta' Kwalità li se twassal għal uniformità u titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' numru ta' ħaddiema f'setturi regolati minn dawn il-liġijiet. Fil-fatt waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDL Lul spjega li l-Wage Regulation Orders f'Malta ġew introdotti fis-snin 50 bħala qafas leġislattiv biex jipproteġu lil ħaddiema minn kundizzjonijiet tax-xogħol mhux ġusti u sabiex joffrulhom paga minima bażika. Sa dan it-tan fl-2023 ġie mwaqqaf kumitat ta' esperti sabiex janalizza l-liġijiet u s-setturi biex ikun jista' jitkompla l-proċess ta' riforma b'mod strutturat. Bis-saħħa ta' dan il-kumitat se jkun hemm mekkaniżmu biex aktar minn 60 liġi tax-xogħol li jistabbilixxu kondizzjonijiet għal ħaddiema f'diversi setturi, inklużi setturi bħal kostruzzjoni, ospitalità, manifattura, trasport u elettronika, jibqgħu jiġu aġġornati kontinwament u jkunu jirriflettu realtajiet moderni tas-suq tax-xogħol. One News tkellem ma' chairperson ta' dan il-Kumitat Tekniku Christine Kallejja fejn irrimarkat dwar se jkun qed jinvolvi dan il-kumitat. Diġà ħdimna fuq numru ta' proposti li jridu jiġu diskussi, irid isir iktar studju f'ċertu setturi biex naraw ftit u mbagħad bil-għan aħħar dejjem qed naħdmu lejn l-armonizzazzjoni. Meta ngħid armonizzazzjoni fid-drittijiet u kundizzjonijiet tal-ħaddiema f'diversi setturi biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm diskrepanzi bejn min hu kopert b'Wage Regulation Order u dawk il-ħaddiema li mhumiex koperti b'Wage Regulation Order u anke bejn ħaddiema differenti li għaw taħt different Wage Regulation Order. Intant is-Segretarju Parlamentari NDL Lul saħaq li se jiġu organizzati konsultazzjonijiet banċar li jiġu mtejba l-kundizzjonijiet tax-xogħol rilevanti b'mod kontinwu. Qabbarna wkoll illi ser nkunu qed nagħmlu proċess ta' konsultazzjoni organizzat kemm mal-ħaddiema li huma milquta b'dawn il-liġijiet kif ukoll ma' min ħaddem u ser naraw illi biex vera jiġu salvagwardjati drittijiet tal-ħaddiema u allura nofru pajjiż ta' kwalità aħjar ser jissaħħaħ ukoll l-elit amministrattiva tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi speċjalment fejn għandu x'jaqsam l-infurzar.